Waqt iċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-Università, Rettur Juanito Camilleri ta' merħba lill-istudenti l-ġodda fis-sala Ser Temiz Ammit, waqt li l-University Wind Ensemble taħt id-direzzjoni ta' Dr. Philip Chantar daqet intervalli mużikali. Fl-ewwel parti tad-diskors tiegħu li anqal il-ħsieb, ir-rettur irrimarka li f'Żożitu l-unika ħaġa li kien jaħseb li dejjem jista' jorbot fuqha kien it-temp sajfi ta' Malta. Issa irrealizza li wieħed jista' jkun ċert biss mill-bidla. Huwa qal li fil-waqt li l-bidla tista' tkun pożittiva, tista' tkun ukoll distruttiva. U biex nirreżistu il-bidla negattiva għandna bżonn nedukaw irwieħna, infittxu il-verità u dak li hu tajjeb, ibbażat fuq l-erf, it-tolleranza u l-ekwità. Meta refera għat-tema ta' din is-sena, ħares lejn id-dinja mill-qamar u wara fis-sinjali ta' żminijietna. Ir-rettur qal li din mhix stedina biex l-istudenti jgħixu ħajjithom kollha fl-isħab, għalkemm dan aħjar milli jkollhom rashom fir-ramel. Ir-rettur ġibet l-attenzjoni lejn ir-responsabbiltà li persuna għandha biex tagħmel l-għażliet it-tajba u tisfida dak li jkun sar norma. Huwa stieden lill-istudenti biex jaħsbu lil mill-kuntest li jinsabu fih u jsaħħu viżjoni globali li jarblu b'moħħ miftuħ u perspettiva differenti dak li jintqal. Ir-rettur li jispiċċa mill-kariga fi żmien 9 xhur inkoraġġixxa wkoll lill-istudenti biex imorru il barra mixtutna u jinterpretaw kif tidher Malta mill-bogħod. U fil-waqt li mijiet ta' studenti kienu qed jisimgħu lir-rettur, oħrajn kienu fuq barra jieħdu l-ewwel toma ta' x'se joffri il-kampus din is-sena. Tkellimna magħhom dwar l-aspirazzjonijiet li għandhom. Esperjenzi u nibqgħu niftakru wkoll, ġifieri ħaqgħu ħafna żmien hawnhekk niftakru l-ewwel esperjenzi meta dħalna. U inti? Li niltaqa' ma' nies ġodda u nasal dak li rrid f'ħajti. Li nirnexxiju, suppost, għax id-sadda final year, sa naraw. Ħafna xogħol, ħafna xogħol. Sena mimlija xogħol u esperjenzi differenti. Sabla tkun tajba jiena bħala. L-ewwel sena tiegħek? Iwa, X'qed tistudja? bikom. U inti? MBA f'Psychology u Linguistics l-ewwel sena nisperaw li tkun tajba.